sekwit it-tfal jiltaqgħu meta jkunu għadhom żgħar u flimkien jilagħbu noli sa ma jixbgħu lejl u nhar. Imbagħad jikbru u anqas jidru meta jistaħbew xi ftit ma xi tfajla jagħmlu noli fil-għaxija jaqbdu jitfit. Mhux dawn biss jilagħbu noli, jilgħab noli jaf kulħadd u jkun hemm min jaf jinħeba ma taqdux imkienu qatt. Mhux dawn biss jilagħbu noli, jilgħab noli jaf kulħadd u jkun hemm min jaf jinħeba ma taqdux imkienu qatt. Meta wieħed daqsxejn b'saħħtu iktar flus irid irekken ma tattaxxa jagħmel noli u xi numru kbir iċekken. Ħafna ġnus jilagħbu noli meta jieħdu bit xulxin għax bil-klim iridu l-paċi jaħbu l-armi erredin. Mhux biss tfal jilagħbu noli, jaħbu noli anki kbar li suppost imexxu d-dinja biex ta' parsi jidru aħjar. Mhux biss tfal jilagħbu noli, jaħbu noli anki kbar li suppost imexxu d-dinja biex ta' parsi jidru aħjar. Il-ħaddim ukoll jistaħba kif jiskarta jaf kulħadd ħaddem jilgħab noli telfi semmi wil-qlih qatt. Anki x-xjum jilgħabu noli jibdew jgħixu fil-passat kollox jaħbu biex sar jidru imqad darba għal ftit sigħat. Imbagħad tasal l-aħħar noli ma nibqgħux man-nies ħajjin u hemmhekk m'hemmx noli iżjed jew ma nsiena jew tajbin. Hemmhekk m'hemmx noli iżjed jew ma nsiena jew tajbin.